Il-bniedem ilu millenji sħaħ jinteraġixxi mal-bejjem għax-xogħol u għad-divertiment. Juicy Gut laqa l-istedina tagħna sabiex jiddiskuti dan il-qasam ta' ħajjitna u jarrafna b'xi kliem użat fit-trobbija tal-annimali. Ħafna minnha għadhom jgħidu jużaw l-espressjoni jekk mhux ħmar felu. U wieħed jittama illi jafu x'inhu ħmar u jafu x'inhu felu. Il-kbar, in-nies tampari, għax kif qegħdin rabbu tfal illum ma nafx niddubita kemm jafu x'inhu felu sewa. Meta ħmar jiltaqa' ma' ħmara u jmorru flimkien, dawk jistgħu jagħmlu l-frieħ. U jekk il-ferħ li tilet il-ħmara ikun raġel ngħidu li hu felu u jekk hu mara ngħidu li felwa. Flimkien jagħmlu fliwi. Sa xi kultant kemm il-ħmar u kemm il-ħmara kienu jiftħu ħalqhom jibdew jgħidu. L-għajta tal-ħmar u tal-ħmara tissejjaħ naħqa, mhux ħanqa, naħqa. Il-ħmar jinħaq. U dar konna ngħidu naħqa ta' ħmar qatt ma telat is-sema, di trid tifhimha daqsxejn mhux toqgħod nispjegajlkom hawnhekk għax fiċċu d-dizzjonarju f'muha, ma ġverana konna nafu x'ġifieri li naħqa ta' ħmar qatt ma telat is-sema. Issa jekk il-ħmar u l-ħmara jagħmlu l-fliewi. Iż-żiemel u d-debba, għax id-debba hija l-mara ta' żiemel, mhux hekk il-plural ta' debba hija d-dwieb. Iva, debba, dwieb. Mela żiemel u debba jagħmlu koll il-frieħ. Jekk il-ferħ ikun raġel, ngħidulu mor. Hemm lakka fin-nofs tinkiteb qisha moħor. Imma mor tgħid. U jekk tkun mara tgħid mora. Iva. U flimkien jiġu morin. Iż-żiemel u d-debba jagħmlu l-frieħ ukoll jagħmlu l-morin. Mor u mora. Blakka fin-nofs. Issa meta d-debba u z-żiemel jiftħu ħalqhom u jgħidu, dak ikunu mhux jinħqu, dak ikunu iż-żiemel qed jiżer. Ngħiduha jiżer fiha lakka wkoll. Mela iż-żiemel jiżer u xi kultant iż-żiemel jagħti biż-żewġ. Jintrafa fuq saqajh ta' quddiem u jagħti biż-żewġ ta' wara u jista' joqtlok xi ħaġa bħal dik sewa. Issa minn barra li jista' jqum fuq saqajh ta' quddiem u jagħti biż-żewġ ta' wara, jista' jola fuq saqajh ta' wara u jerfa' saqajh ta' quddiem. Dakka dari kellna kelma għalija dik ngħidu iż-żiemel qed isul fuq saqajh. Imma llum intilfet di mal-inqas minħobb il-bejjem u żiemel jaf juża l-kelma jippinna meta jitla fuq saqajh ta' wara u jolli deħil fuq. Ġieli jgħidu anki jagħti bil-ħarta jekk jagħti xejn hekk. Iż-żiemel jagħmilha din jew jekk ikun ngħidu aħna jitnaffar minn xi ħaġa, teħxaqqa ta' xi ħaġa. Imma kif naraw fil-kummedju fiċ-ċirkli insomma jista' jiġi mgħallem ukoll biex jippinna meta jridu sidu. Imma jekk il-żiemel jisfratta u jibda jkisser kollox u jiġredu li żiemel sferra. Sewa. Jiġifieri ara kemm għandna kliem, barra minn hekk billi l-ħmar u z-żiemel jiġu ħafna minn xulxin. Sewa, u l-bniedem dejjem jara kif ikerfex fin-natura. Ħafna drabi il-bniedem ilu ħafna minn snin kbar lura ġifieri mill-qedem. Jipprova jlaqqa żiemel ma' ħmara. Jew inkella ħmar ma' debba. Sewa. U dawn jistgħu jildu wkoll. Għalkemm wieħed irid jgħid illi dawn il-wilt jgħidulu bal. U l-bal mhix kelma ħażina, mhix kelma ħażina bal, u jekk mara jdura bala wkoll sewa. Issa il-bala tista' f'każi rari tilet hi wkoll, tista' tagħmel ferħ ieħor, imma l-bal ma jkunx tista' jagħmel xejn ġifieri. Ma jkunx jista' jilet. U anke l-bala mhux dejjem sewwa imma tista' tilet ukoll. Issa l-biċċa hi li meta inti tlaqqa żiemel ma' ħmara, pereżempju, mhux dejjem iż-żiemel jinteressa ruħu, jħares lejn il-ħmara u jgħid di minix qed tagħmel hawn sewwa. Ħafna drabi l-bniedem kien jaf illi biex iż-żiemel jinteressa ruħu trid tqegħdlu xi debba sabiħa taħt imnieħru biex jara sewwa meta jara d-debba jinteressa ruħu, meta jara l-bniedem jara li ż-żiemel jinteressa ruħu jdaħħallu l-ħmara biex iservi lila sewwa. U f'dak il-każ dak li jirriżulta ikun bal bin id-debba.
jew inkella jista' jkun bal bin il-ħmara. Jiddependi jekk dik li wilditu kienet ħmara jew debba, sewax għal dan kellna isem ukoll. Għalhekk mela fil-Malti ngħidu jurik id-debba u jqabbiżlek il-ħmara, fimtuha minħabba dak li konnedna. Jiġifieri il-kliem mhux biss importanti ħalli nuru bil-Malti tista' titkellem fuq is-suġġetti kollha tal-ħajja, imma jkollu storja wkoll. Ħafna drabi tkun storja ħelwa illi ta' min wieħed isir jafa. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.